Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. Bonġu, dal-ħodu, dal-osta jimna kmini, dal-ħodu għara. Ejja, laqwa l-fajt. Xtuħdu n-nis. Għamlu bokka. Għanna jomej sqallija, għanna ma nisa tal-għura l-kamra l-kit, għantellaw għantifu il-virus l-ewwel darba. Mela. Ta' sqallija. Dan il-bidu, issa naraw xil-bidu l-ura. Edi, għet mill-sponsors tagħna, ta' Cruise Express. Qed nistennew fil-kju. Ħajtellana u nibdew dal-jumej. Sippos għallija weather tajjeb. Tajjeb, baħar perfett. Baħar perfett, ġifieri sippos ma noħdu Tajjeb, memx remettat. Le, darba le. U għanna l-kejt maħna u kolla u ekkara, għall-ewel darba. Nispera ma jsibx entità fuq il-kattamaran. Kurrandu trabila u ma jistax jobtu l-mutur sew, qed inkwieta. Għarsaq minn nos kurra. Kita, għala, kit kajta, ma talla. Manna l-motor marbutin, ta' daw it-nejn, tija jgħetem fuqnet, ġej ma jidirx. Fuqnet. Ta' daw jgħetem, ta' daw it-nejn. Telajn, taħan nibdew. Mela, bonġu dal-ħodu. Bonġu. Għax il-mikrofon għakem muħallu. Ej, issa toħdu n-nattazza u nispiċaw b'majkniet. Mela, l-lum ġejna sqallija, il-ħin huwa xenu, 8:30 u 5. Għanna l-kit maħna u koll l-lum. L-lum għanna holiday qasira. Qasira. Ta' jomej, għamilt il-pjan, għamilt il-rottajina x'daw mux kapaċi daw it-nejn. Għala xiex kapaċi da. Għajti la ma xiex? Biex niħħolu. Mela, u nitċappaz. U jitċapp. Għalna pastiċċera. Tajba, kif? Tajba. U għanka jintaġet nejta li ħala xċambella għandi dal-għodu. Nifimni, nisna ċambella ħaniġu. Somma, ejdirom malajr. Għanna pjanta jumej, ħammurru n-għodu għant Mawro, nħbeb tana Mawro, s-sortu. Għanna jumej pjanati, l-ewwel stop li għanna huwa The Big Bench. Jgħaz viċin Sansejt li semmu, madonna, nsejt li semmu. Muġovja li nse. Tal-pistaċċo fejn il-fabrika? Ma nafx, jena follow ħanaħmel biz. Imma l-ewwel tri ħanifqu fl-istobt nagħtu l-fuel dan noħdu kaffe ġifieri u relax noħdu l-video aħna ħandablu aħna ħankun vlog tajjeb pa' waraw, L-ewwel stop Big Bench u mbagħad ħankomplu minn hemmhekk. Pass bil-mod. Il-ġurnata bellezza, xej, sħana, issu lasħana, għaskesħa. Tajb ħafna. Għawem ħataraw di l-avventura tal-ġen. Naraw. Ciao. Għawanna l-kit maħna l-lum. L-ewwel darba li ġimana, li ġimana u l-ewwel darba li talas għallija bil-mutur. Nissaqbadlu idea biex taqsam nutrija, ġibni maħna. Għal-kattaw. Immissa kit joġbu u jibbajitlak. Mela, anzi nemmen li ħajjidinna fil-verità l-esperienza tiegħu. Anka minn ma forsi m'għandux esperienza, jew jixtieq jitla' jista' jkollok 1 to 5, jista' jkollok 1000. Kollox tista' tadattaħ għal-triq li tkun sejjer. Ġifieri kif imbagħad ħajjidinna x'affarijiet jien naf li jogħġbuh, affarijiet li forsi dejquh jew irritawh naqra, ħadd jieħdu feedback minn naħa tiegħu. Mela kif iktar noħdu lek intervisti iktar mal-ġurnata. Għandna l-muturi hemmhekk. Il-vapur tal-aguta. Fuq. Issa ħaniklu naqgħet ċambella ma dak kielu list. U ħammorru nibdew. Ciao. Biex numru da Cruise Express ħadna kif rajtu ħadna kafe. U insomma mhux ħadd kafe. U s-soltu noħuġ biċċa ħelu nkella taqali zaqqi. Qed tisimgħu issa hemm l-oħrajn jitkellmu mill-background, jiġifieri jista' jkun li jinstemaw. Modna di triq edin fuq SP, għajdu li naqax SP guys, SP25, jista' jkun. Tajjeb, SP25, fadlina 6.8 km fuq di triq.
Għadna kemm nibdew u diġà triq tal-ġen. Bil-veduti, tarmak tajjeb. Kit diġà għalinna, pass komdu għadin suq 90 kilometers. Kit diġà għalinna li ġati u pjaċi l toroq għaddilu bil-fors, bas komdu, għalax fantasija ma jkollox nadif, għara nis. Kollox għala dal-kornut, għarraj, daħal. Issa kibattilkom l-ewwel stop The Big Bench. Seppo sanna kollox programmat fuq il-GPS. Narakom iktar tard. Issa qbadna qegħdin fuq l-S683. Waqaft naqra fl-emergency stop dawk li kuna fil-ġew. U mill naqra flejt naqaw, kif tajt, fiex naqa fuel minn ġofinja. Il-ma tar-radiator kien. Dawwart il-kamera, issa qegħdin sejlin għadna lejn Big Bench, temp tal-ġen. Għalla sħana la kesħa, riek mawx. Warajna, waraj eżattant il-kit, u wara kit hemm il-kurra. U sissa kollu sew. Għalla ħares li. Waqafna nieħdu naqra isti, għax isħan, issa telat il-flowar. U ħanneħħu, jien ħanneħħu, ħanajdurk, dawn ma tħajrux, ħanneħħu lejer mill-ġaketta. Neħħaw kol kit, neħħaw kol. Għax isħan, issa forsi kif tal-ewwel fuq, forsi jerġek saħu nerġa' nagħmluha. Ma issa neħħejt ħanneħħu lejer. Waqafnaw, għandna l-Honda 650R ta' kit, Ducati Scrambler tiegħi 800, u Honda GB 350 tal-kurra. Għaw, naqra veduta, għala. Sanurikom il-veduta, mux jattaraw xej, palissa ħalif l-esso. Għala, naqra ħi. Għanħudu xaħġa, mġew. Għamilna pisċa, għanħudu xaħġa, unkomplu il-vjaġġ bil-mod. Hemmek għanna il-mami, id-dedħi, it-tifel u t-tifla u anka l-kuġini kollha, però kietet jgħajna naqra taħjeb il-pukka sumar il-pukka jien mhux binqas ta' sumar session paintball. Imlewna. U waqafna naqra hekk imżomma nistreċċjaw naqra nieħdu naqa' break u l-pukka su ddeċiedi u kollha ħajistata u naħseb ukoll ara. Ettiħu pjaċir? Mela, għaw si għagos korruta, ta' Nabidu, duru, minnaw. Attenti xaqra s-srur. Ija, għafkomen bil-mur. Għaldi SP kun naqra. Imma sejrin il-endi middle of nowhere, sejrin lej il-Big Bench u għaddina minn din it-triq it-tarmak mux xiwa u kondizjoni mux tajba imma il-veduti pattu għalija. Etna l-għuletna qoddimna attenti għazzew zrar. Ija, uċeta da bis-silġ
Moħħom hemm xew iżrar. Jien qiegħed quddiem qed nagħmilha tal-leader, attenti xew ħofra minn left to right. Jien naraw it-toroq il-biża tiegħi naħdu xi panċi. Imma toroq bellezza u. Fis-sens veduti bellezza u. Waqafna hawnhekk. X'għandna kurra hawnhekk? Hawnhekk qegħdin selmun ta' sqallija. Ara naqra xaw, araw xaw. Ara aħna f'nofsa triq ta' tagħna. Ara naqax veduta, ara naqra. Isma' l-kuntrast huwa li hawn xaboljiet drajjek tara u jidhru sħan, però hemmhekk era fil-background. Għamletna kollha silġ. X'taħseb? Bomba. Qiegħed naqkwit biex nħallek tinstema'. Hawnhekk għandna l-muturi ara waqafna fin-nofsa x'aħna eżutana wara. Hello. Hawn kejt ara f'quddiem. Għalek kemmu najs. Għalak kemmu polit il-kurra, għalak xie modella. Għadni ġej minn ċejn boli. Għan komplu ta' il-kompetitività che è pensato il-kurra għandu bżonni għandu għokti tinżelaw. 150. U hija qegħdin tajjeb. Attenti x'hawnhekk hawn għażrur, mhux naqra żrar, hawn ħafna żrar. Ilagħbu bil-klaċċ. It-tsi ta' ħelu ta' it-trim gerf x'ati fimni għax aħna mhux offroad ta' le titlu. Kollox hekk għalih, Emijat il-bank. Kejt mux ħajtla. Għet jibza. Imma ħer ma nġelok xitla ta' Għala ħana jgħak t-għamil. Istiqqa ġej warajja, no? Kien għannitu f-tibċa janura jisa. Biex tibċa fej il-bank naqam tisċer. Mela nimxuwa. Roħlu. Juni? Ej, sana. Tlajna off-road, tlajna off-road. Et nixbet. Tlajna off-road kit ma millix għax il-kit għandu teres lixi u naduna agri. Imma aħna ħanamluwa. Le, għalissa disconnected, għax issa kit ma għammisfel. Trena għara off-road. Dal-post tajunna etzi. Għalli mux imkisra triqta u le tamela. Għadimli. Sissa. Il-lostja. L-istja? Issa ma nistax. Għamullen fuq. Il-lost jalla.
Stenna naqra. Erġajd li. Ħan prova. Ma naqtalux. Le. Le ħamela inti. Mela, tellaħu li. Jgħat fuq il-first. Imma jena, jibem li mux bħalek, grat. Le, baxda, hija. Jidlek jent ħatamela jizi. Fuq il-first jgħat. Wasanna fuq il-big bench, tellaħħu l-kurra l-axħar biċċa għax prendejta. Jew prendejta l-axħar biċċa, ma tellaħħu l-kurra għandu l-esperjenza. Jien m'għandix. Hawnhekk għara isu fejn tixtri, x'tixtri għara. Fajna l-muturi taħt siġra, għawletna fuq għal-għawa tal-ġen kollha silġ u wasanna fil-big bench l-ewwel stop. Avventura tal-ġen. Għamilkom il-big bench għal-aħtila l-kurra. U l-kurra tala fuq il-big bench. Tajjeb. Tajjeb. Tisni l-pukka hekk. U għaw dil-vedu tarawa. Isma l-baqara. Ħanqodu kwit, ħatisimaw il-kwit li għaw. Tarħaq l-bukka. Jow għet jieċkien, jow ma nafx jien. Ġiċrali, kurra. Jibberfesta għajja. C'è un altro ragazzo, voi venite dalla voi siete maltesi? Sì. Ah, ok. C'è altro ragazzo giù, Sì. sì, lo so, ma perché non vuoi... No, non era sicuro. Ah, ok. Quella moto no. No, ma la può fare piano piano. Sì, Meglio rischiare. Di dove siete? Io quest'estate maltesi, ho visto la targa. No, ma di dove? Io vado alla Valletta. Valletta? Lui, Valletta. Io, Valletta è questo di Lua? Vabbè, no, Valletta la conosco, Lua no. Lua, atterrerai a Lua. Perché vado alla Dove Valletta. c'è l'aeroporto? A 20 minuti dalla Valletta. Mela ħna waqafna hawnhekk. Edin Bronte
Bronte apparentement huwa famuż għal pistaccio, però s'issadna ma ħadna l-ħaqas pistaccia waħda. Nistgħu ngħiduha, il-pukka pjana biex immorru fabrika tal-pistaccio. Però llum is-sibt tajjeb, daw laqas matul il-ġimgħa ma jieħdu pjaċir jaħdmu, ħaseb wara s-sibt. X'taħseb kif? Relax, daw ma jtajrux nar. Però ifimni xorta ħadnija bħala avventura, issa żaqna ilha ħafna tgerger, jiġifieri issa nistennew naqalhom tajjeb. U x'inhu l-pjan? Mela, l-pjan, tinara l-mikrofon, għalek x'inhu l-pjan, mela. Il-pjan issa huwa ma nafu ħanmorru għax konna tilajn ma' Wlat Solejk, imma naħseb ħajser ħina x'fiha sija l-bot u għandek x'kienu tlieta. Lew l-erba. L-erba. X'kienu skit. X'kienu? Tlieta eskwaj. Għandna sal-erba hawn niklu. Sewa, f'dar restorant jismu Gennaro. Gennarinos, erojom naqra please. Mu sponsor da, eh? Taħsbux li sponsor. Ħalsu. Alright, ġibna għamlek għax ħabba l-laħam għax rriti kol l-laħam. Għandi rriti kol l-laħam. Issa, għara ħana pawsejn għant Mauro, naħseb ikunu għax il-5 u xil-nasu għant Mauro, kif ikkalkulajna, namlu check-in u nitilaw setna. Ninżlu, shower u ħarġa. U kun għaddejna ġurnata minnaħti għaj tal-ġen. Tajjeb, issa nurrikom sa niklu, pawen. X'taħseb pukka fl-aħħar? Il-mikrofon tiħlad nitkellem jgħid. L-ignorant. Mela, għanna burger bil-porketta, jina u l-kurra u għanna bistek. Taljata. Starter għal-jihda, starter. Mbissa nġaw niklu l-lejla, allora ma niklux ħafna. Ismani, ħankomplu. Ciao. Aj, sosti kemm sabiħa. Ejva, araw nis, ara noqax veduta. Madonna, kemm sabiħa. Ta' tpinġija. Mela tlaqna minn dak il-restorant, għajdina għax jismu kien. X'kien jismu? Ġekkomut. Kilna mux ħasin tajjeb. Tajjeb kien, kulħadd kontent, kulħadd ferħan. Issa qbadna triq lej Mauro u għaddejn minn dil-bellet ta' triq. Il-temp għadu favorina ħafna. Il-muturi kollha sejrin tajjeb. Ġifieri we're enjoying it to the full. X'aħsbu guys? Alla kemmu sabiħ minnaw. Ħantih naqra jinta. Ejja. Ejja tu mara, tirt. Diħor, aj ma hej. Ejja Kate, bella lu.
Mela fl-aħħar wasalna, Wasalna Mauro ħana, is-soltu. pukket ta' partijiet jew minn xi ħaġa. Fajtetna xi ħaġa. U ġejna naqra l-kwiet. It-tolo għajda naqa kif kien it-tolo. Nien naħseb aħjar jgħidulhom kiet għax peress l-ewwel darba. X'taħseb? Gosta vera. Hija l-injection dik, l-injection. Lesta. Ħadu l-virus lest. Tistgħu ma tajdi ġej. Għamilna check-in, insomma check-in, ngħidulu check-in ħadd Mauro. Final basket, eżatt. U jgħidu li trid. Issa tilajna xaduna għal-ħin saru l-6-20. Għan nitilaw sa' etna, għanna ċans natlawx mitoqdu għem, issa ma' t-ninżlu, shower. U noħorġu naqra neġaw niklu, għax aħna ma kienna xellu. U neġaġu li barketta. Issa del-kotza qoddimna ħadd qabbiż li il-pressjoni jirdu naqbżuha, di. Siket fottinna l-etna kollha, araw etna kemm sabiħa bajda silġ. Mela ħanipprovaw naqbżu l-di, ħanaqbżuha issa. Alright, bistuha kollha. Tajjeb. Tlaqna mela għalletna. Għara xaw, għara xaw. Għara xaw, għammisfere. Għalaw kemmu sabiħ. Eżatt. U issa ċejċe bas il-ċek, għara ċi sbuħija. Għara naqra, għara ċi ċitament. Għara uskos, għara black ice. Għara siġra, għara moza. Attenti ximxarra paw. Attenti. Għarem il-ħofra kbirem. Daqsalla fija l-ħofra. Għara kema u silġ. Attenti xfid-dawra u l-ilma, moħkom hemm. Issa moħkom hemm, titkessu. Ilabu bil-klaċ, ilabu bil-klaċ, eżatt. Ilabu bil-klaċ. Lewa, għajt first, jie. First ħana ġanti issa. Ej, etna la qoddimi tajjen. Għalaw l-ilma. Bil-mod. Issa del-bicċa ma nitkessux ma m'għandix għax law. Għala xaw tassil ġustja. Zgur dam maħta jataw. Għaxawne. Mux hekk. 12 degrees. Mux hekk. Kumbatti. Għaraw skos. Għara nisla kolozza. Mala. Tlajna f-1 ġejjin għal-oħraw. 12 degrees palissa. Anka jenta.
Le, bil-mod, m'hemmx għalfej. Ħalli jidħol traction control fil-każ. Tiqaf, ġek tiqaf taqaw. Għax kif taħu tinżel saqajk. Għax it-tajers tiegħek kif hu nħarġ. Ma xorta m'għandhomx jaqsmu ta' bl-ilma mhux sajjaq. Da ilma ta' mhux għajsta. Da skoskin, da blajtin. 11 degrees. How nice, Madonna. Ujdu b'kollo, xu? Somma ta' għataw ta' 10. Għataw, dak ikun ippakjat hekk. Imma jkun ippakjat ma nċitu b'malaj, taletna all right. 9 degrees. 9 degrees. Wasanna ta' wasanna, lesti. Issa. Filli fisħana. Mela xi 4 sigħat ilu konnet ninqlew tajjeb, raħa ta' bacon beda ħireġ. U issa waqt it-temperatura kesħa għax hawn il-pukka. Għalhekk. Friża il-pukka. Iskana. Ajma. Ole. Das. Oh, Ġesu. Wala flash iktar. Kur għandek nifs, Xaħġa ċatta rridu. Il-losta kif ninżlu. Aħna llum il-ġurnata ħanejdu hekk għamilnija, għadna kif wasalna lura, tlajna ġirija sa fuq letna, tajjeb, għadna nitbelħu naqra hemmhekk peress li ma kenniex xeba ġejna warġajna tlajna hemm issa xawer tajba taħraq hekk ara. Nagħmlu naqra rendi kont hekk. X'taħseb kif bħala l-ewwel darba hekk? Naf nies li qed jarawna jgħidu isma' jiena nixtieq immur jew m'għandix ma' min immur jew idea tajba. Ma għadniex niġru fis-sens intelqu, però rajna pajżaġġi sbieħ naħseb jiena, esperjenzajna naqra montanja, naqra silġ, għadna nipprovaw nagħmlu naqra lejk, naqra baħħar ħan jieħdu li nistgħu minnha dal-weekend. Ma nafx hekk qed naqra point of view tiegħek għall-persuna li jisma' marret ħanejdu hekk l-ewwel avventura tagħha hekk Overland. Jien dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi bil-motor ġifieri ġo pajjiż differenti. Ngħidlek vera ħadd pjaċir tal-ġen ġifieri kienet ħolma. Ciao, buonasera. Kienet ħolma letteralment għax waħda mill-isbaħ holidays li qatt tagħmilt għax Inspjegabbli. Ma tarax pajjiż ieħor meta ssuq karozza bħal meta taraħ b'motur. Anki t-toroq Malta kif nafu. M'għandniex it-toroq
kif inhom hawnhekk. Limitati Sewwa ħafna, limitati no, ħafna. no, no, Għandek iċ-ċokon, għandek hawnhekk tista' tella ċertu speed, hawnhekk għandek it-toroq sora ta' nies, għandek veduti tal-blieħu rajna letna bis-silġ, qazza Madonna mhu sabiħ. Ħadd pjaċir, onestament, ġifieri il-planning perfett. Proset pukka. Rajna l-pukka fis-silġ, tlajna letna, issa jiena tlajt letna naħseb tlajt xi 3 darbiet. Imma qatt ma rajtu hekk, bħal ma rajtu llum. Kien sabiħ, Kien il-bart imma ma kienx dak il-bart li ngħidlu jiena li tifriża. 6 kemm għadna li kienet. 6. U tibda tħossu il-temperatura gradually tibda tiela jekk minn 15. Dolodu li konna xi 30 ġejna għal 6 hemm diskrepanza qawwija. Il-Big Bench kien hemm ħafna sħab. Ħafna. Kont ħammut hemmhekk kien. Eżatt. Ħammut. Akid ħallejni ħesfel, baqa' isfel id-digital. Le jiena motor tiegħi mhuwiex. Ma kienitx idea tajba x'kienet mkissra fil-verità. Il-motur ta' kit ma mhux idealiet la dik Għandu l-way. Anke tires tiegħi mhumiex. U anka intqajna ma' xi Italjani fuq nef li Big Bench kienu qed jagħmlu off-road. Għalonna idea mhux Għalunna dak sħabkom li hemm isfel mhux idealiet la. L-ewwel għattat mhux ħadet l fuq. Tires u dak il-motur. li aħna riski ma neħdux. Mhux wertit. Nweġġgħu mhux wertit. Eżatt, u lat kessaħna, ġifieri vera ħadna pjaċir u qbilna. Per eżempju, perjajna l-kardo għadna nitkellmu, vera ħadd pjaċir anke l-fatt li għadna nitkellmu. Soltu noqgħod nisma' d-diski. Issa darba smajt li neqret. Ma kumpanija tal-ġen. Instructions. Ma gajdu, tajjeb, mhux hekk. Eżattu. Jien naħseb li dik importanti li leave no man behind jiena nemmen ħafna biha. L-inti ġejna bħala grupp, bħala team u ninżlu bħala team. Li ħadd pjaċir, il-planning kien tal-ġen. Veduti ta' għadnilek proset, għana ġaw nsemmu ħejja. Ara, il-pokka għamel naqra planning ta' kiesaħ, vera kienet pjanata tajba, kienet ta' kiesaħ, veduti tajbin, toroq tajbin, rotta kienet tal-ġen, ġiviri maddejnix minn highways u għek. Maddina minn ħafna nemusta. Il-visor għand il-motor sommar paintball. Għajt naqra fuq l-ingwanti tal. Ġurnata jgħelet fuq l-ingwanti. Ġurnata għamel jgħelet fuq l-ingwanti. Jien naħseb illi anki l-affarijiet li t-tella miegħek tittoqgħod attent xit-tella, tittara li għandek equipment. Lista tajba u titqassam ukoll forsi bejn dak li jkun ukoll ċertu affarijiet biex ma jkollokx affarijiet ekstra u toqgħod ekstra. U kulħadd jgħin il-xulxin. Per eżempju, jiena ma kellix il-basktijiet. Xtrajt il-basktijiet tal-Honda l-oriġinali u vera l-qalbi, immens għal-qalbi. Għanajdek it-tankback u l-basketta wara. Black hole dak il-basketta wara, ostja kemm tfajtlu mbarazz. Mary Poppins. Mary Poppins. Min kollox tfajtlu, ġifieri, u tfajtlu affarijiet li huma essenzjali u neċessarji. Ma ġibt xejn żejjed li ġibt kollox użajt. Ma konna jomej u mux ħatuqot it-tella xaba għambarat. Importanti. Per eżempju, jena ma ġib zarbun, jena għadni biz-zarbun tal-motor. Għal-filaxijax. Kollox, isma, tħalli kollox. Fimt, per eżempju, rain jacket u l-pants, u ma naqra zaħira balki, naħseb l-ikbar oġġett li kelli fil-basket. Fimt, u l-itqal. Vera. Spazju, imma always be prepared t-tilaba sejn. Dejjem. Dek il-xieta mbagħad jufedet. Oħra. Insomma, issa ġejna hawnhekk għand Mauro bed and breakfast and relax jew xi ma nop. X'isma? Mauro Home. Mauro Home. Ħadna insomma tafu x'jiena min jisegwi l-videos tiegħi ħafna midrabi hawn niġi. ħadna xawar jaħraq, kena bżonna, jena kurra kena bżonna, xarrabna. Isma da ma jafx issa tajjeb, tajnilu naqra fuljina u l-pokka u naqbizelni, tajjeb, kienu tajjeb. U meta konnem fuq, meta tlajna l-pankin hemmek kien fuq, kienem wieħed ġitina l-larinġ u għallinna dan l-larinġ tal-ħajja. Takom 3 larinġiet. U 3 larinġiet kollha differenti kienu. Ġifir waħda salum il-larinġ, waħda bid-dem ħelwa u l-oħra kella
Tiegħi inserta toma partikolari. Issa kienet issa toma tambit kella believe it or not, toma tambit minn dak tal-karaffa tal-qamel ngħidlu jien, imma kella toma partikolari. Ġifieri starter ħadnieh. Issa main course. Manġare. ċaw, għal-għada nkomplu. Għajdilom ċaw, kejt ħammur. Ċaw. ħanna l-kon fil-restaurant, ħanna l-kon saniklu. ċaw. Jiena issa happy. Saħseb fuq. Għala xandu. La happy. Isni daħan iġina. Kejtan tubbiċċalla ħamta t-sisa. U jena u korra deklu l-istess. ċajdu għuna l-porketta. Porketta. Kif ħanġu aħna? Tmur il-lum fuq il-porketta bħala chef, ex-chef. Isma, fil-verità nippreferih ma taljata, to be honest, jena ma bieċa bif, iva, imma isma, lajet fil-plat niprovawħ. Xorta. Muħalit il-fuġi. Ismani, ħan komplu għana. Ta' għan jiklu xan ġuħ, ma kienna xejn minn dal-ħodu. Mela, peresti ma kienna xej issa, il-kurra xħal kurra? Jena ħadċaġa ta' d-dieta. Dita d-dita, għallu tabib biex uħda. Iva, tira misu għaliex, rawni naqdajjef wara dak tira misu. Wara dak il-nofs maħjal. Għallu li aħjar. Kif kien kif kien li kell tajjeb kien, taħadna l-porketta. Għetħosna li aħna l-emmek sejrin. Porketti ġejn, mela. Pero tajjeb kien, tajjeb. Kafex kiet ma jħulx ħelu, alright, ħa espresso, biex ma jgħolqoċ bissa, ħallina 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 għajmin, u jieħħat carrot cake, suppost. Taħraq nardi, ġiri taħraq. Għax kienet naqra healthy. Obba taħt jaħraq, missa taħt. Kienet naqra healthy u teffa u l-balla chocolate sauce fuqa. Għalli zgur jaqtawlek saħi. Peress li ħana ma niklu xej, għadna ħan niklu xaħġa. U li mela. L-lum kienet ġurnata tajba. Tajba. Kienet ġurnata tajba ħafna. Il-qatniħ l-lum. L-lum iva, ma ngdimniex. Ma ngdimniex. Il-qatniħ li kienet, dal-balit. Rottaliet ħatissa ħjar minn. Ħjar, naqsi, sewu. Fakka wieħed se jkun hemm issa li ħan nispiċċaw il-ġurnata bih. Mhux għalija ma għalikom. Ma jena ġibt l-inħir. Ġibt il-daw, nispera li Jien naħseb, ħanajlek. ħanordu laqda tajba. Jena naħseb. Ħankunu għajjeni. Tinżlu Malta. U wara kemm il-lek tajt għax inti tonħor. Għax kulħadd jgħid. Jien naħseb ħatisimgħu lili. U ħatinżlu għalla Malta. U tajdu l-alla kejt. Però jiena isma'. Jien isni trakter. Telaw. Sibli kamra waħda tisma. Telaw nies miegħi ħafna jistgħu ħallu l-kummenti kollha hemmhekk. Li inqum u ġili nsibhom bil-kutrek kisom raw xixitan. Mux bieċajt, xidimodju. Inti l-lejla, ħadċempel il-mawx, tajlu ġibli eżorċista. Eżat, u jgħidu li jena bżajt li ħatmur li fqajt kull maw. Barra fuq il-mejda bebis sigaretti waħdi. Jena taħtis, jisimaw n-nonħor inkorriqet, tarom ċassa t-lejja. Dax il-lost jgħat jgħamil. Melek għanzibkom il-ċassa t-lejja. Kompli. Jamlu li eċitament. ċadna pukka. Bonġu. Mela, illum il-ħadd, omna fil-ħodu, għadna tajjeb. La omna tajjeb, diġa. Omna tajjeb. Omna għadna kolla ħafna. Kiet bil-bajt fidu, jedda l-odura. Kiet bil-bajt fidu. Kenna naqa banda, jimma smajċej, għaxina xejt it-tappijiet. Zom. Kenna naqa banda, aħna kenna naqa banda. Naf. Ma jismajt li intu koll, Iju, maħna kanna banda, dal-ħodu, f'ħamsa fil-ħodu, id. Għasek. Isni li orkestra nazjonali. Mela, et jenħeba l-pukka. Jien ma smajtux, to be honest. Mela, jien ma smajt lebda minnom, ġvilek, għallu li kurra għalli naħar kid. Jien ma smajtux xajt l-airpids, l-airplads. Jien għalija mux tab xej għam maħnuq tajjeb biex nkun onest. Jien mux dejjem maħnuq. Għalek. Imma l-għadna tajjeb, u l-ħatraqat, lejsħiħ.
Issa għamna dal-ħodu. Breakfast dik. ġabba xil-kurrajon ħor ma smajtu xil. Dak ma smajtu jimma Hu nifsi. Angela l-estit nara breakfast. Right, għal breakfast. Mela, għarajtu. Breakfast, għonek breakfast room. Kollox għalina ek, relax. Kollox għalina relax. Veduta ma titkella weħeda. Issa. Issa għanna. Neppakjaw? Neppakjaw u sejri lejk ma' ulazzu. Eżatt. Dal-għodu, suppost. Tajjeb, emmek. L-lum il-ħat, kif insomma għadnikom tiċa, ħanet il-qomant Mauro, kurra l-est taraħ. Il-motor tijaj l-est u koll, għaw startija taraħ, kollox mobbi, ki taraħ jisu ninja, libes, is-sibi l-est u koll, taraħ mobbi u koll. Id-direzzjoni il-Mauro għazzolejk, najdu ċaw il-Mauro, u naraw xarru nofsiħor. Tlaqna. Scusi, qua quella moto non sa se... Io ci sto provando. Ah, ok, allora provo anche io. Vediamo. Proviamo, dove arriviamo? Ok, esattamente. Piano piano, ragazzi, anche camminando così. Esatto. Dai. Proviamo, almeno un'idea è quella. Ok. Xtaħseb fuqa? Għalli isma' li anke jekk timxi bil-mod ħafna għalli sa fejn tasal tasal. U li taħseb kif. Imma ħaniċċekkja. Ejja bl-iskossi anka da jimxili. Imma qulnu bil-wieqfa drejk ta' quddiem għal xu biss drejk ta' quddiem. Ta' wara jekk hu fuq il-footpad inti tmissu naqra biss. U li easy ejja. Meta tqumlu kif tħossu? Aħjar. U x'vera, naħseb ngħidlek. Ħadix bitli biċċa? Mela, le għaddejja. Tlaqna. Zom fej mixin in-nies issa. On the right. Up. Nice. Rajtu kemm jimxi tajjeb fuqqa. Għasi ħossu datta. Wasalna. 10 sekondi fadal. All right. Naqratajn, fakir.
X'taħseb Pukka? Għal-ġelmen provajt Xi darba. bitċa off-road. U off-road mux ħalsin. Ejja, għetlek xi darba ħnieħdok żgur xorta. Thank you l-Kondra, terejni ħafna waqt id-dej. Ara naqra, Grazzi Kondra do. ara xew. Differenti naħseb tajjen. Jisna, naħseb. Għal men fuq hemm differenti għala ha. Mela, jiena u l-kurra tħanna mawla t-solejk, off-road kif rajtu fil-video, jiena qatt m'għamilt off-road, għal-bidu bejt nibża ħadd l-instructions tal-kurra u it was worth it. L-scrambler jagħmilhom dal-affarijiet. Mamula lek, mamula. Ek jismu scrambler, mux marketing bis, għaxin kon najt marketing bis jismu scrambler, imma le tidħol. Nibżaj tuqqaw tam l-uħsar, imma le, imma isma għara naqra mux wertit, għara fejġejna. Għaninżlu naqra ħanorukom li fejt ħanna wertit. Lejk mawlat, so għalinna t-si, proset t-si. Nice, ta' vera. Naqra nizdu zaħdeja ekkara. Hej. Naqra. Xveduta. Lek sabiħa ħafna. Mela ħnaqdu l-ħut, ġis. Mela nfajt nistat. Sewa tagħmel, mela. Naqbad stat. Mux imis, da. Mux imiss? Għara ma tmiss il-motorin, fejnu ta' Għara dak kien se jmiss. dak kien ta' jmiss il-motori, eżad. Għara u xisbuħija hi. U għarja friska, Għarja friska. Għamennija. X'taħseb kurra? Mela, Għamennija. Għalli. Kurra pozittiv, Għamennija. Proset. Worth it. Dejjem niprofaw nkunu pozittiv. Intlift issa. U l-kurra ma nafx xejn mar. Għanna ma sibxie xaħat unsaqsieħ fej. U xaħat fuq il-banka, għara nsaqsieħ. Scusa, signore. Sono non so dove il posto. A Malta, prego? Di là. Al mare? Sì. Ok, grazie, ciao. Sì, kellek raġun, Wow, sì. U għarja friska tal-ġen. Tiġi tispeċini ma tħalġ, li kellek raġun ma titħolx, dak il-motor ma titħolx. Skur, ma konx titħol. Naħseb laqas ku kien kapaċi fl-off-road ma kien jitħol dak il-motor. Mux ideali, mux ideali. Għaw fejn eħxie, il-natura. Nice. So. All right. Scusa.
All right. Fanna. Għaddu minn ħdejja, ejja. Għaddu minn ħdejja, Wasanna Villa Ribot. Għaddu minn ħdejja, ejja, kif. Wasanna Villa Ribot għanna ġuħ ħaġeb, ġuffi għammat. Nispera li għacċettara, La, sa kif pakjat. Nofkom hemm bil-moda żraga, La, għadhom ġejn in-nisa. L-ignoranza li Jestja, tittalmek. ċesu. Hoppa da lejs. Inżel minn fuq kejt. Jom ma tistax, għanamlu Għatfa, wow, ejja, wow, għalfejt bati. Jem minn tinjurrant, ostja mado, ostja l-lant. Iggerjaw first, tu. Ekin torch. X'taħseb? Najdu għemmek minna fuq il-mejda għan barra. Għan barra mlu għejiet. Aħjar barra propjament. Jina kitfa. Taħseb? Le, mawx kixen, mawx sħana, kurra. Yes, good. Għal-mus? Inti fuq kull jom, għamiltu? Ma niftakrux kbirek tu. Vera? Vera. Faw, nara. Waħda hi. Jew ngħidulu barra, dan għadu barra, vera. Għal-kwiet, mhux dal-istorbju. Ciao, no. Siamo un po', Mela fl-axħar wasalna, ġejna l-om naqa tard, xi 3 kwarti tard, fashionably late, x'taħseb fukka? Ija, ġejna u naqta mhux it-tordana, għax tħanna mawlot solej kienet tal-ġem, ovvjament biex tħanna off-road u Lejna l-ħin? Lejna l-ħin. Unbassa kemm ġejna kena sija minn mawlot solej b'saw sija u nofs. Sija u 8 minuti kienet. 8 minuti u kienet bellezza, jom. Pero għawek ġejna, sumbat marrukom fi apparkjajna barra, restorant tal-ġen. Għadna ma kilniex, pero sa kejta ra, għandu bżon il-laħam. Ġej. Essa narukom li kell, dal-waqt. ċaħġa viċin ħadkum. Għalax wasal. Mela waslinna naqra ikel, naqra antipasto u laħam antipasto. All right? Malta. Ħaniklu, ċaw! X'taħseb Pukka? Għadditinna. Wasalna issa fuq il-vapur. Għamilna naqa kilometri l-lum. L-lum għittalana drejnjati, bla saħna. Iva, pero ħadna pjaċir, ħafna pjaċir. Il-kit tajnek xie għamil,
Ħajnet sawatni il-kit. Il-kit tajni ħna għal-essens tajbin issa qed jirab bil-qoxxa. Issa intela issa. Issa intela. Qed jintela. Illum għamilna kważi 202 kilometers fi 3 hours. U iktar kilometri? Dik l-axħar. L-lum bis dak kena 3 sijat li rridu nizdu minn Floresta, għax morna niklu Villa Ribot. Rridu nizdu minn Floresta dritt għal Katamalana, għal Raguz Express. Għax provajna namlu kollox, unaqra off-road, Kif rajtu fil-video, provajna kollox. Xmara, silġ, kollox. Autostrada, montagni, kollox. Kes ħasħana tremenda. Pero veru kienet tajba. Jiena għalija. Bellezza. Għada ma nidħol xogħol u neħla wik. Jena għala mal-tempat issa kbira u l-vapur ma jaħdux raġun nizlu. Jedinna erġu għodu lejli, ħola. Pero t-terremetti. U kodi li kaċċina. Eżatt. Issa ħanoħdu, issa. U l-toroq kolla kienu bellezza. Bellezza. Bis-saxħa tiegħi. Bis-saħħa tiegħek, jien għamilt mhux proud li ngħid ma għamilt running jien vera mhux tajjeb tal-mutur tajjeb, però qiegħed għalhekk. Issa naqra żgħira fuq issa ngħidu naqa' fuq il-mutur tagħna wkoll naqa' żgħira tam fil-qasor għax ngħidlek trejnjati għajjini. U għada xogħol aħna. Dalieta qudiemna, issa nagħmlu komminu, ma jnawda xogħol. Il-Scrambler edukati tajdu li kull video tajtek imma fucking fun bike. Li ħajbi għada. Issa, l-lum kif rajtu fil-video, għax rajtu fil-ġdom, rajtu fil-video diġa. Tħanna off-road, jimma xħajamela off-road, għat jismu Scrambler, it's a marketing strategy, mux off-road, mux Scrambler, mux vera. Mux għall-off-road, pero. Mux għal-green laning, mux off-road, ma jħendilja easy, jena mill-ewel indonajt, improvajtu bitċa. Eżat, il-għol provaħna għal-kurra, meta tlajna l-Big Bench, kif rajtu, da kollu rajtu, da-let najdilkom. Bat ħanna il-Mawla Zolejk u bil-kuraċ tal-kurra I achieve what I was dreaming for a long time. U vera happy for it, vera proud. Tejn nifsi. Ilu 50 sena jishtiq jagħmel u għamilha. U l-Scrambler. U l-Scrambler tani konfidenza kbira. Ġifieri tajjeb. Inti trid il-GB? Il-GB, jena hemm il-GB miskieħatlu kollox. Dejnejt għala weħel, għawek, il-gas, ovvjament naqra iktar għajjen specialment f'autostrada. Pero tajtu xie għamel, sija fil-twisties u għek. Kont mija, Mela, bdejt nimsaħlek naqwara għek, ta' fin. Autostrada ma kienx. Autostrada xej. Ta' Christmas tree bejn niġal, sigaretti, kafe, ġej, Pero l-ġibi tajtu xie għamel, sija naqasilġ, sija naqra ġebel, tajn, għalekkiet. Ta' finti? Power wash kbir. Għamel xolu. Issa il-Kiti jistgħidilna naqra l-motor tiegħu kif ħassu mbagħad. Talaq naqra u su qabad naqra l-post hekk u t-toroq. Għall-ewwel darba. Mar tajjeb ħafna. Mela, tajjeb ħafna. Għall-ewwel darba li tlasqallija għax jien niftakar l-ewwel darba li tlajt. Ma kontx kif kien issa kont ħafna iktar libes fuq il-motor ħafna. U ma niftakarx biex tlajt. Bil-Vespa kont tlajt jien Vespa. Xi Vespa 300 kont tlajt, mhux se jiżbal. Imma kont ħafna iktar jibes. Imma l-għor darba kiet huwa honest opinion, mux għaxħat qoddimna u għek. Marta jib ħafna. Għal-bedu kullħat ikun dik id-naqra isma ma taf xinu ġej. Ma taf xinu ġej. Il-motor li ma tafux. Mela. Imma għaw. Ovvijament aħna Malta ma nisperjamo. We don't experience the twisties. Aħna Malta, allura għonek t-esperienza. Għanna twisties niklu għom bis Malta. Issa, ħajkelem konna akid. U jtikom l-esperienza tijaw, ta' daw il-jumej, ta' kollox, jivanka ta' restaurant, ta' l-esperienza kolla. Mill-vizjoni tijaw. Jaħan għadru ma jkun mux ħanu għodu naqtaw tajja. Le. Franka lek li Thank you ħafna. Fidej, Kit, musta nsaqsuk xejn. Right. Le, jena għaddejt jomej tal-ġen
vera ħad gost, kienet esperjenza sabiħa, kienet ovvjament l-ewwel esperjenza tiegħi bil-motor sqallija, ovvjament twisties u hekk kif qal Vince. Jiena tipo qatt ma esperjenzajthom Malta u aħna Malta m'għandniex minn dawn l-affarijiet. U anke il-performance tal-motor tiegħi jien għandi l-Honda CB 650R. L-għanet huwa naked bike, allura tipo anke tellallu ċertu speed, ir-riħ kollu ġo fik. Dejt nistħajjenni ta' never-ending story x'ismu Atreju fuq Dragoon. Jimxi miexi tal-blieħu għax jimxi sabiħu, handling tiegħu tal-ġen komdu bħala motor. Mhux hekk għandu ovvjament gradually. Mhux hekk. Ma l-bqija ġifieri ħadd gost, esperjenza sabiħa tlajna fuq l-etna, kumpanija tal-ġen, fehmni jiena mhux għax wiċċkom ġifieri imma laqskom ħuti. No pjaċir ħafna vera qbilna ġifieri. Għadna ngħidu kelma wkoll għandi ħalqi fuq ġewwa Mikul għax ovvjament il-ħelmiet tipo Naħare. jien ma nafx l-inħart, pero bezzajtuni fuq il-kurra. Pero ħanajlek impressjonajtni inti, inti tonħor. Kurra ma smajtux jaqas jieħu nifsin. Forsi kontiet biex sleep apnea, jena kontu timmut. Le, inti laqqas biss ħadd nifs. Għalek. Ġveri, għamma l-pejjar għat komdu għant Mawro tal-ġennu post sabiħ u man nista vera għamlunna l-breakfast. Specialment li l-kom. Moċek, jien bajt biss niekol breakfast, kilt minn bajdit. Festa tal-laħam u anke s-fejmonna kienna naqra laħam tal-ġen, għax naħseb li tjeb biex tej laħam li kienna unek u fejmonna ma nafx ismu Villa Rejbot. Post sabiħ, parking tal-ġen, kanni xinkwiet. Le, overall, jena lejja full marks, l-organizzazzjoni perfetta, ġiveri kollox mark kif suppost. Monna postijiet zbieħ jena ma stajx nidħol għax il-motor tiegħi mhux qiegħed għal dak it-tip ta' terrejn, allura anke t-tajer sejm u mhux qegħdin ma rridx nissogra. U għan motor tiegħi tqielu ma rridx nissogra waqqgħu. Jiena naqra ngħidlek naqa' fissat ukoll. Ma nkunx irrid nagħmel ħsara u ħsara marġi weġġa marġi nfott il-gost ħaddieħor. Allura la mhux kapaċi le l-gost tiegħi żgur. Ngħidlek kieku Alla ħares qatt waqqajtu l-motor kont nitlef il-gost kollu. Imma mar kollox sew. Perfett, ġifiri, vera ħad gost, ġifiri, full marks. Nissuġġerija għal kulħadd ġifiri. U l-organizzazzjoni tagħhom kif kienet, kif pjanaw, għarrotot u hekk. Rajna naqveduti vera sbieħ, ħaqna daħqa, għax anke bid-drone. Il-pukka merċi nżillu drone, spiċċajna kanna namlu għak. Mela ta' MacGyver minni jajna u l-korra, ġifiri, qabad tavla malat. Poġġa t-tafla ekku da drone nizel fuq it-tafla, tafla twila, ġifieri. Għadna gost, kienet tajba. Proset ħafna. Thank you guys, thank you. Għax vera. Għadna pjaċir miegħek. Tal-ġenne ġifieri. Qudiemna għadna pjaċir. Ħanitkellem. Le, ara, jien ħaġa waħda biss ħanajt, li meta tmur ma' xi ħadd ieħor, speċjalment ikun organizza ħadd ieħor importanti, li tħalli f'idejhom ma toqgħodx tindaħal, inti you just follow. Jiena kamilt. Jiena ma nħobbx noqgħod nimponi u dak. Jiena anke li kieku monna niklu ġo restaurants fejn kien iservi l-pizza. Ovvjament jien ma kontx ħaniekel, ma kontx ħanajdilhom isma'. Le, hawnhekk jiena ma rridx niġi għax jiena ma nikolx dawk l-affarijiet. You just follow with the flow, you just go with the flow. Hekk sabiħ, hekk tieħu pjaċir taqbel. Kienet wertiet. Mhux biċċajt qed ngħidlek jiena issa sifirt fuq li sifirt ġej dejjem bil-karozza. Ġibna klandestini U għamilna massakru ta' emotion setti. Jiena accidentally jien qtil tasfur. ċoħe mux qtil tasfur. T-tortija għamel kamikaze. Bum, ħassajtu diħel ġol motor nfaqa ma saqajja ġifieri jibqajt għaddej gaz dawn. Ħasadni dak il-ħin, ma
rajtu ġej, isu missela, l-ġofija. Asfur zaħir kien, għax l-ħaris kien asfur, bira ġewaqqani kien. L-pija, u Ragoza Express. Tajjeb ukoll tal-ġen, ġifiri, il-motori għedin komdi marbutin sejf. Dix inkwit. Għedin komdi aħna unek fuq mejda ġifiri, kif tarawna fuq s-sġijiet. Tal-ġen, no. Proset, guys. Mala, l-allu d-ċajta. L-aħħar ħaġa biex ma noħdulkom xħin, importanti il-follower page tagħna bejsa għajna kemm fuq TikTok, kemm fuq Facebook, kemm fuq Instagram, u l-iktar importanti YouTube. Alright, dak l-iktar importanti tagħna. Le importanti subscribe u lajkjaw u xerjaw. Alright, subscribe. Kunu għattajnuna, u għahna għandukom naqra kontenta finti dejjem xej, id-dun pukka. Mux tħalsu xejntom, u għahna għandukom pjaċir u idejat. Idejat u pariri. Għalli, u kta ma tamlu subscribe, għanna ħafna proġetti ġo moħna. Issa kta ma tamlu subscribe, għanna t-tunet tal-buz biex daw l-proġetti namlu. Jek mu t-kooperaw intom, għanaqtaw qalbna ħna. Naqtaw naqalura. Għalli ma ħalli xin jaqtalura, bil-ferita l-bukka, ma insomma. Imma, id-dili għajdu li tkollok account fuq Facebook, fuq YouTube, mux vera, tkollok account fuq il-Gmail. Daqsik, account fuq Gmail. Għandek xafej tamel content. Le, mandek xafej inti tamel kollok account. Jow channel. Sorry, kollok channel, sorry. Fuq YouTube inti tamel il-videos biex tamel subscribe. Le, dik mux jissewa. Inti tkollok. L-algoritm qed jaħdem. Daqsek, eżatt, kif qed jgħid kit. Kittim qed tisimgħu naħseb qed tisimgħu. Ma jkix bed. Eżatt. Jiġifieri intom hekk iktar ma tixxerjaw u ma tillajkjaw u tikkummentaw fuq il-videos, il-YouTube jinduna u jibda iktar imexxi il-videos tagħna. U li nattana boost. Eżatt. U jekk ma tagħmluhiex, il-pukka ħajoħdilkom raskom. Le, jekk ma tagħmluhiex qed taħdanna muslim dijaw. Inta maħħulkom, kol ġoħalkom. Għal-podcast li jmiss. Devi. Ġimgħa oħra. Ciao.